Nadia Mifsud hija waħda mill-vuċijiet kontemporani l-aktar b'saħħithom u b'xhieda ta' dan hemm kemm il-pubblikazzjonijiet tagħha kif ukoll il-premji li rebħet. It-tim tagħna ltaqa' ma' Nadia sabiex jitkixxef aktar dwar il-kitba tal-poeżija. Naħseb nikteb il-poeżija x'ma nafx inpitter. Li kieku naf impinġi, li kieku naf impitter, naħseb li forsi nikteb ftit inqas poeżija. Imma f'poeżija nipprova naqbad ġbija li ħafna drabi poeżija tibda minn hemmhekk. Kun hemm ġbija waħda li tkun il-qalba tal-poeżija, mbagħad minn hemmhekk inkompli norqom u nfettaħ u apparti wkoll naħseb li hemm kwistjoni ta' ritmu ta' mużika. Allura qisni qed naqqad ġiex affarijiet li jogħġbuni. Il-pittura xi ħaġa li nħobb nara u nistudja imma li jiena ma nafx nagħmilha, u mbagħad il-mużika. L-editjar dejjem huwa element li ma tistax tneħħih mill-proċess tal-kitba. Ġifieri anke fil-poeżija. Ovvjament fil-poeżija għandek kwistjoni wkoll ta' ritmu. Allura pereżempju l-editjar jiena sirt nagħmlu ħafna billi nirrekordja lili nnifsi ħalli nkun qed nisma' l-ħoss, nkun qed nisma' r-ritmu, dik tgħinni ħafna fil-proċess tal-editjar. Imbagħad ikun hemm bżonn ukoll kultant li l-ħarsa ta' ħadd ieħor. Jiġifieri ikollok grupp żgħir ta' nies, forsi ġiex persuni 3-4 li jaqraw it-testi tiegħek u li jagħtuk ir-reazzjoni tagħhom lejh. U dik hija importantissima. L-ewwel ġabratiji li kien jisimha Zugraga kien hemm ħafna logħob viżiv bil-kliem. F'Kantuniera l-Bogħod hemm ftit inqas. Kif qedlek l-ewwel naħseb illi waħda mir-raġunijiet għalfejn nikteb il-poeżija hija li jiena ma nafx impinġi jew impitter. Imma l-element viżiv għalija viżwali ħanejtek huwa importanti ħafna. U wieħed mill-poeti favoriti tiegħi huwa Apollinaire li huwa poeta Franċiż u li jikteb dawn li jsejħulhom kalligramm. Jiġifieri pereżempju jekk qed jikteb poeżija fuq ix-xita, ħajamillek poeżija li meta tara fuq il-paġna tidher isek għandek ix-xita nieżla. U ovvjament illi kien hemm xi influwenza ta' Guillaume Apollinaire meta bdejt nikteb. Tema li tibqa' l-qalbi minn dejjem kienet għall-qalbi u naħseb li ħatibqa' l-qalbi hija l-mara. Il-mara f'kull sens, jiġifieri, meta ngħid il-mara, l-istorja tal-mara, relazzjoni tal-mara ma' ġisimha stess, ir-relazzjoni tal-mara mal-ġenerazzjonijiet ta' qabilha, mal-ġenerazzjonijiet li għadhom ġejjin, relazzjoni ta' bejn il-mara u r-raġel, ta' bejn il-mara u x'qed jiġri madwarha anki fuq livell politiku jew soċjali. Dik waħda mit-temi li għandi ħafna l-qalbi. Mhijiex l-unika waħda, ovvjament. Bħal kulħadd naħseb li inħobb nikteb ukoll fuq affarijiet li jmissuni mill-qrib, bħala kultant pożittivi, kultant negattivi. Qed naħseb f'ġiex estremi, esperjenza ta' mħabba, esperjenza ta' mewt, pereżempju. Venus de Milo Tiroir, Salvador Dalí. Iftaħni, kexxun kexxun, qalleb, għarrex, ittawwal, qarbel. Awwiġni bħan-nisa ta' Picasso jekk trid. Sibni daqsxejn ta' tifla nitħabbeb mal-baħar, nikkosta r-ramel imqareb, imgeddes bejn subajja ta' saqajja. Duq il-melħ mirxux irqajja rqajja tul laħmi. Imbagħad bidejk jew bil-sienek kif trid pinġi mappa ta' kontinent li nafu biss jien u int. Perreċ is-sigriti kollha li rekkint ta' parsir mixk. Bil xuftejk fl-ilmijiet tiegħi u fuq kuxtejja ħażes kliem li ħadd qabli qatt ma semek tgħid. Meta tkun rajt u smajt biżżejjed, laħlaħ idejk u bewweġ lem, ma jimpurtax. Jew jekk trid, jekk ma tibżax, ibqa' hawn.
sa ma nitbewwaq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.